La waħtidux għalikom, pero intom vera nies intolleranti. U jimmakom. Kull Kristjan tal-affari tiegħu huwa verament intolleranti. Forsi ma nirrealizzawix din, per ma nix għafen nieħdu għalina meta n-nies infatti jgħidulna illi taqkom biss tajjeb. U aħna jgħidulhom iva. Illum, kif qal Chesterton anke mit-senilu, jgħid it-tolleranza hija l-virtù tal-bniedem tal-bnedmin li ma jemnu f'xejn. It-tolleranza hija l-virtù, hija l-unika ħaġa tajba li għandhom in-nies li ma jemnu xejn. Aħna nemmnu f'Alla wieħed li ħalaq is-sema u l-art li bagħat l-Ibnu Ġesu bħala Salvatur tagħna, nemmnu fl-Ispiritu Santu li qaddisna u jurina l-verità tagħha, u allura ma nistgħux. Aħna nittolleraw kwalunkwe ta'wiċ tal-verità. Ma nistgħux nittolleraw reliġjonijiet oħra illi jikkontradixxu l-Iskrittura u lanqas nistgħu nittolleraw kwalunkwe dnub. Ġwann il-Battista kien intolleranti meta l-Erodi ċanfru kemm il-darba talli kien iżżewweġ il-mara ta' ħuh. Pawl l-Apostlu kien intolleranti meta l-nies qalilhom li idoli li Allat magħmulin bl-idejn mhumiex Allat ta' vera u meta qal ukoll li jekk wieħed ma jemminx il-Vanġelu ma jistax ikun salvat. Tista' tkun intolleranti aktar minn hekk? U Ġesu nnifsu kien intolleranti meta lill-Fariżej għajjarhom ipokriti kemm il-darba u kixef il-reliġjon inadekwata tagħhom u l-fallimenti morali tagħhom. Illum qegħdin ngħixu f'dinja li d-dinja ma tafx hemm fl-Iskrittura li hija kelma t'Alla, m'għandix idea x'hemm fiha, però taf xi ħaġa fiha. Taf l-ewwel sentenza li qrajna llum. Tiġġudikawx sabiex ma tkunux iġġudikati, dik tafa. U dika tikkwotajilna bħalli kieku il-Bibja dik biss l-unika ħaġa li tgħid. Dorothy Sayers, awtriċi Amerikana, għandha xi ħaġa tajba ħafna fuq it-tolleranza. Il-famuża tolleranza li fuq il-medja illum hija imxandra u tkun intolleranti jekk ma taċċettax ukoll l-isbal ta' ħaddieħor. Sayers tajt hekk ara fid-dinja tissejjaħ tolleranza iżda fl-infern hemm sejħa disprament. Hemm sejħa disprament il-ħaġa li tittaċċetta kollox u l-kulħadd hemm sejħa disprament il għaliex għalfejn sejħa disprament il għaliex turi s-soċjetà illi qatat qalba minn kollox. Ma trix tfittex il-verità, m'għandix tama li ssib il-verità u għalija il-tajjeb u l-ħażin prattikament huma ħaġa waħda. Għalhekk tajt fid-dinja tissejħa tolleranza, ma fl-infern hemm sejħa disprament id-dnub li ma jemmen f'xejn, ma jimportaħ minn xejn, ifittex li ma jkun jaf xejn, ma jinterfiri f'xejn, ma jgawdi xejn, ma jobgħod xejn, ma jsib skop f'xejn, jgħix għax xejn, jibqa' ħaj għax m'hemm xejn għal xi imut. Ma rridux nkunu hekk hux vera. Nkunu nies ta' konvinzjoni, nies li l-kelma t'Alla inħadnuha fil-qlub tagħna u nħalluha issawrilna l-andament ta' ħajjitna u wkoll la darba hija tajba għalina nirrikmandawha wkoll lil ħaddieħor. Meta allura Ġesu hawn qed jgħidilna tiġġudikawx sabiex ma tkunux iġġudikati irridu noqogħdu attenti x'qiegħed ifisser eżattament. Jekk naqraw il-kuntest, ovvjament nintebħu mill-ewwel illi l-ġudikar huwa inevitabbli. Fl-istess passaġġ li qrajtilkom imbagħad jgħidilna tagħtux dak li qaddis lill-klieb, però rrid nkun naf min huma l-klieb biex ma nagħtihomx dak li qaddis. Il-ġudizzju irrid il-bnie aħna bħala bnedmin irridu niġġudikaw il-ħin kollu. Huwa inevitabbli. Il-kwistjoni hija din. Il-ġudizzju tiegħek huwa f'loku jew barra mill-loku, huwa tajba u ħażin. Dik kollox.
Ikkoll Ġesu hawnhekk qiegħed iwissina kontra li niġġudikaw kontra dak il-vizzju li niġġudikaw bla doċċ u b'mod ipokritu. L-ewwel idu narfu d-difetti ikbar tagħna nfusna, imbagħad nkunu f'pożizzjoni li nofru kritika ġentili u umli il dawk li huma forsi imwaqqajn fit-tnub jew qegħdin iħadnu l-isball. Infatti l-Apostlu Pawlu jgħid xi ħaġa simili meta fil-Galatin 6 jgħid ħuti jekk xi ħadd jinqabad f'xi ħtija, intom l-ispiritwali erġgħu saħħuh bi-spiritu ta' ħlewwa. Mhux bħalli kieku jiena superjuri għalik, tifhem, le, ma bi-spiritu ta' ħlewwa nerġgħu nirrestawraw lil ħadd ieħor li jkun żbalja. Infatti jgħidilna ħares lek innifsek li ma tkunx imġarrab int ukoll. Narfu li aħna ukoll dgħajfa, però rridu ngħinu lil xulxin u nuru mħabbitna lejn xulxin billi nikkoreġu lil xulxin fejn hemm bżonn, inwidbu lil xulxin, nwissu lil xulxin, niftħu għajnejn xulxin, inċanfru wkoll lil xulxin meta huwa xiera u floku, dak kollu huwa turja ta' mħabba. Meta d-dinja tippriedka t-tolleranza qed tgħidilna biex inkunu għażenin moralment. Meta tistudja l-ħaġa, meta ir-reklamar huwa l-ħin kollu, kun tolleranti, aċċetta l-ħadd ieħor, aċċetta kollox, qed tgħidli biex inkun għażien moralment. Biex jiena nkun jisni baqqa, ma nagħmel xejn u ma jolqotni xejn. La ma rridux nkunu hekk. Nkunu nies li nservu ta' ġid u ta' għajnuna l-ħaddieħor. U nkunu qegħdin ngħinu l-ħaddieħor speċjalment meta narawh fi żball ġagbu jgħid illi jekk xi ħadd ireġġa' lura lil ħuh mill-lelt jew mill-iżball ta' triqtu jkun salva ruħ mill-mewt u jgħatti kontra ta' dnubiet. Ġifieri nkunu lesti illi iva naqalaw kritika u n-nies forsi tħares lejna bl-ikraħ, però irid tkun lest u dispost illi nikkoreġi lil ħadd ieħor meta hemm bżonn u meta huwa l-waqt. Ġesu, allura qed ikkundanna biss il-vizzju illi wieħed ikun iffissat biex jikkritika mingħajr ma jagħti kastiħu nnifsu, mingħajr ma jikkonsidra u nnifsu f'liema stat morali qiegħed. Faċli nipponta sebgħilek, però qed noqgħod attent illi hemm is-swaba l-oħra qed jippuntaw lejha nnifsi. Dik ma rridux ninsewha. Tajjeb, ma rridux inkunu ipokriti illi naraw is-sifja, il-fraka żgħira fajn ħadd ieħor, imma mbagħad ninsew li hemm travu fajnejna stess. Min jgħid li Ġesu qed juża l-umorizmu, ma nafx. Ma narix ta' daħdin nara xi ħaġa, anzi, meta nimmaġina xi ħadd bit-travu fajnej qed jipprova jaqla sifja minn għajn ħuh, nara xi ħaġa patetika u xi ħaġa traġika jiena. Mhux tal-li ma nitħaqx. Imma il-punt noħduh, l-Ingliżi għandhom espressjoni the pot calling the kettle black. Il-borma tajjar il-kitla li għasewda għax imġemda. Tifhem, ma rridux ikunu hekk, ovvjament. Ma rridux ikunu hekk. Anke aħna bil-Malti ngħidu mi jiskonġra irid ikun pur. Jekk inti jidhirlek li ħadd tkeċċi d-demonji ma' ħadd ieħor, trid tkun pur. Ma tridx tkun demonjat bħalhom. Dak huwa l-punt li qiegħed jagħmel Ġesu. Illi jekk verament rridu nkunu ta' għajnuna għal ħadd ieħor, nkunu moralment nies ta' fibra, nies dritti, nies li qegħdin ngħixu ħajja ġusta, biex iva jkollna wkoll il-persważjoni meta nikkoreġi xi ħadd illi dak li jismani jgħid għandu raġun. U nnifsu mhuwiex qiegħed jgħix fid-dnub illi qiegħed ngħix fih jiena. Hemmhekk il-korrezzjoni tagħna, il-kritika jew l-ġudikar tagħna aktar hemm ċans li jasal. Mela,
biex niġġudikaw. Irridu l-għonet ma nkunux ipokriti, tifhem, tabib fejjaq lek innifsek. Ikkwataw il-Ġesu din tabib fejjaq innifsek. Tifhem. Ġesu weġibhom u għalilhom il-profeta mhux milquh ħlief daru stess. Tifhem. Inti ħad tipprova tgħallem, ħad tipprova tikkoreġi, ħad tipprova turi triq tajba l ħaddieħor, xorta waħda tistenna illi ħataqlaħa fuq rasek. Però l-imħabba tirrikjiedi li aħna nibqgħu nippersistu sabiex il-ħaddieħor il-dawk li għandhom bżonn l-għajnuna ta' bilħaq natwilhom. Però biex iġġudika biex inti ħanejdu hekk qiegħed tagħmel dak li jkun konxju tal-isbal tiegħu, irid ikollok il-fatti. Irid ikollok il-fatti mhux l-għajduċ smajt, l-lajja li smajt dwaru minn għand ħaddieħor, titfittex f'ras il-għajn, tara huwiex verament qiegħed jiżbalja hekk, ħanajdu hekk illi fenna fjena seraq. Tajjeb inti smajt israq, titmur tisma' min għandu, hux vera sara jekk ma m'għandekx evidenza allura mhuwiex il-lok illi tiġġudika. Proverbi 18 jgħidilna min jagħti tweġiba qabel ma jisma' dan u bluha u għajba għalih. Xi ħaġa li anke naqabdu aħna nagħmluha tajjeb martek jew il-kollega tiegħek qed jipprova jgħidlek xi ħaġa taqbiżlu, tinterrompi, qed tifhem. U fl-aħħar tirrealizza li mhux hekk prova jgħidlek. Tifhem, rridu nagħtu ċans il-ħaddieħor jesprimi ruħu biex imbagħad inkun nistgħu ngħaddu il-ġudizzju tagħna. Bil-bqija ma tiġġudikawx, ħalli ma tkunux iġġudikati tikkundannawx biex ma tkunux ikkundannati aħfru u tkunu maħfura. Il-kwistjoni kollha ddur fuq jien kwalifikat biex niġġudika l-ħaddieħor u għatajjeb li tiġġudika basta tiġġudika xejn. Altrimenti, kif jgħidilna Ġesu, tiġġudikawx għax altrimenti tkunu iġġudikati intom nfuskom. Għax ħaddieħor jgħid inti qed tagħmel l-istess ħaġa. Qed tikkorġu qed tagħmel l-istess ħaġa. Pawlu isemmiha dil ħaġa fir-Rumani kapitlu 2. Fejdilna konsekwentament int m'għandek l-ebda skuża u bniedem. Kull min jiġġudika għax filli tiġġudika l-ħaddieħor tikkundanna lek innifsek għax int li tiġġudika qed tipprattika l-istess affarijiet. Inti qed tgħid ħaddieħor m'għandux jikkommetti adulterju, meta inti nnifsek forsi qed tara l-pornografija jew qed taqaf immoralità tip ieħor. Dak it-tip. Ukoll irridu noqogħdu attenti illi l-atteġġjament tagħna meta aħna nikkoreġu jew niġġudikaw xulxin, irridu noqogħdu attenti li ikun ġudizzju biħniena. Ħafna drabi aħna lesti biex intajru r-ras ta' ħaddieħor bla doċċ mingħajr ma nixtiequhom illi verament jindmu minn dnubietom, illi jerġgħu lura lejn il-mogħdija tas-sewwa. Meta nikkundannaw l-ħaddieħor minħabba d-difetti tiegħu, nistgħu nkunu qegħdin infallu milli neżerċitaw il-maħfra. Saqsejk innifsek, għalfejn ħadd tmur tikkorreġih, għalfejn. X'tixtieq tara minnu, illi jkun restawrat għal komunjoni mal-Alla, għal ħbiberja mal-Alla, illi jerġa' jaqbad fit-triq it-tajba. Qed tiġġudika ħażin ukoll meta inti tiġġudika billi tħossok superjuri għal ħaddieħor. Dik li aħna bl-Ingliż nsejħulha self-righteousness. Jiena tajjeb, jiena m'għandi ebda difett u ħsiebni biex inqabbad diffrejja ma' ħaddieħor. Dan huwa vizzju ikraħ. Għaliex tkun qed tilagħba Alla prattikament. Alla biss huwa perfett. Aħna nsabu f'baħar wieħed. Rridu ngħinu xulxin ta' bilħaq iva, kemm bl-emil kif ukoll verbalment billi aħna nikkoreġu xulxin. Ġabbu, hawnhekk għandu kelma tottalina ħafna, meta jgħidilna titkellmux kontra xulxin, jew ġifiet tqassux kontra xulxin, taqalawx invenzjonijiet kontra xulxin, l-aħwa.
Min jitkellem kontra ħuħ, jew jiġġudika l-ħuħ, jitkellem kontra l-liġi. U jiġġudika l-liġi. Imma jekk inti tiġġudika l-liġi, inti mintix għammil tal-liġi, mintix tagħmel, mintix tobdi l-liġi, imma qed tkun imħallef tagħha. Wieħed biss huwa l-leġislatur, wieħed biss huwa dak li tagħna l-liġi minnu Alla. U wieħed biss huwa l-imħallef dak li kapaċi jisalva u jaqret. Imma int min int biex tiġġudika il-proxmu tiegħek. Ġabwa qiegħed iwissina kontra din l-attitudni li inti sibek biex tpenġi lil kulħadd tikraħ fl-ar dawl, biex inti minn għalik taġevola lek innifsek. L-Apostol Pawlu kol jgħidilna illi ħamma naġġudikawx lil xulxin iżjed imma aktarx iddeterminaw dan li ma tpoġġux ostaklu jew tfixkil quddiem ħukom. Madankollu l-Iskrittura ma tipprojbixxix kull tip ta' ġudizzju. Hemm ġudizzju san, ġudizzju tajjeb, ġudizzju bibliku illi huwa wkoll neċessarju. Huwa neċessarju għal kull wieħed waħda minna, altrimenti nitilfu l-boxla. Fil-vessens tal-kelma ma kunx nafu fejn sejrin, x'aħna, x'jirrekjedi Alla minna. Aktar quddiem Ġesu ħajdilna attenti mill-profeti folots. Mela, jekk jiena irid toqgħod attent mill-profeti folots biex ma jinfluwenzawnix, irrid inkun naf min huma. Biex inkun naf min huma, int ikun smajthom u iġġudikajt kliemhom jew il-messaġġ tagħhom fid-dawl tal-Iskrittura. Jiġifieri anke jgħidilna Ġesu illi tagħtux dak li qaddis lill-klieb u lill-ħnieżer. Irrid naraf, irrid nirrikonoxxi min huma dawn in-nies li Ġesu hawnhekk qiegħed isejħilhom klieb u ħnieżer. Ġifieri qegħdin forsi tindunaw kemm ma nistgħux inkunu għażiena moralment. Qegħdin ikunu fuq l-allert, qegħdin ikunu sodi, kuraġġjużi, illi dak kollu nisimgħu, infatti Ġesu darba qalilna għodu attenti x'jidħol f'widnejkom. Rridu narbluh, rridu naraw u wiex diskors jew kliem illi jaqbel mal-Iskrittura. Altrimenti aħna fl-obbligu illi nesponuh u nikkundannawh. L-eżerċizzju li aħna niġġudikaw huwa fina bħala bnedmin. Aħna nies morali li narfu t-tajjeb mill-ħażin, vera jew le. U Alla nafu li jikkmandana nagħmlu t-tajjeb fil-waqt li nevitaw il-ħażin. Pawlu pereżempju jgħid lill-Korintin, nitkellem bħalli kieku ma' nies sensibbli, ara daqsxejn. Nies sensibbli, nies li għandhom moħħ. Nies illi kapaċi ħadmu moħħhom. Iġġudikaw intom x'qed ngħid, jgħidilhom. It-tazza tal-barka l-imbierku mhijiex xirka fid-demm ta' Kristu. Qed iġielhom jirrealizzaw isma' meta nagħmlu l-komunjoni flimkien u nixorbu mill-istess tazza u nieħdu semm mill-istess ħobża. Din mhijiex xirka fid-demm ta' Kristu. Qed tifhem u dak li huwa sensibbli iwieġeb u jgħid iva. Irridu aħna nagħmlu id-deċiżjonijiet morali tagħna. Jistgħu jkunu diffiċli, jistgħu wkoll ma jintlaqgħux tajb ma' ħadd ieħor, però rridu nagħmluhom u Alla jippretendi minna illi nagħmluhom. Hemm istruzzjoni famuża ta' Sidna Ġesu f'Mattew 18, vers 15, fejdilna li jekk ħuk jonqsok, mur u għejdlu ħtijietu bejnek u bejnu ħidkom. Jekk jisimek kun irbaħt il-ħuk. Mela, jekk xi ħadd jonqosni, tajjeb, forsi fenna fjena. Jipprova jħammiġ li ismi jew kwalunkwe ħaġa, tajjeb, jien obbligat illi mmur ngħidlu ħtijietu privatament. U jekk jismani, inkun irbaħt lil-ħija. Imma jekk ma jisimekx, imbagħad hu wieħed jew tnejn minn miegħek oħra miegħek biex kull kelma tibqa' fil-fom ta' 2 jew 3 xhud. U jekk ma jkunx irid jismagħhom, ejda lill-Knisja. Iżda jekk
ma jridx jisma' mill-Knisja ħajkun għalik bħala pagan u pubblikan. Dan huwa ġudizzju, vera? Ġesu qed jgħidilna biex nagħmlu ġudizzju minn nies illi jippretendu jew jippreżentaw ruhom bħala aħwa fi Kristu, mentri qegħdin jippersistu fit-tnub. Aħna l-koll kemm aħna niżolqu, tifhem. Imma l-għar hija meta tibqa' tgħix fit-tnub mingħajr ħsieb tandiema. Hemmhekk Ġesu qed jgħidilna biex anke jekk da jissejjaħ ħuna Kristu jew oħtna jeħtieġ li tkun iġġudikata. Għas-saħħa tal-Knisja u għas-saħħa spiritwali tagħna nfusna. Mela, l-iġġudikar tajjeb huwa rikjest minna. Alla jippretendi li aħna niġġudikaw per niġġudikaw tajjeb. Imqar nies li huma għadhom mitlufa, li huma barra mis-saltna talla. Alla jippretendi minnhom li jagħmlu ġudizzju tajjeb. Ġesu lil Fariżej, isimgħu x'qalilhom, lil Fariżej li ħafna minnhom kienu edewwa tiegħu u jippruvaw fixkluh u jikkritikawh ma' kull kantuniera. Ġesu qalilhom f'Luqa 12. Tafu tanalizzaw bixret l-art u s-sema. Imma kif mintomx kapaċi tanalizzaw da żmien preżenti? U għaliex kull wieħed minnkom, għaliex ukoll minnkom infuskom ma tiġġudikawx x'inhu sewwa? Xi kritika dik? Għaliex ukoll minnkom infuskom ma tiġġudikawx x'inhu sewwa? Qed jgħidilhom użaw moħħkom, araw, ikkonsidraw il-mirakli qed nagħmel jiena, mintomx tindunaw xi żmien hu dan huwa żmien tal-Messija. Ikkritikom talli ma kinux jew aħjar għamlu ġudizzju u l-ġudizzju tagħhom kien ħażin. Kien ħażin. Però illi wieħed jiġġudika anke nies illi jgħidulna biex inkunu tolleranti, ħafna drabi, mhux ftit, ħafna drabi jinqabdu qegħdin jiġġudikaw il-ħaddieħor. L-apostli meta inxtaħtu l-ħabs minħabba li pritkaw il-Vanġelu fl-Atti Erba'. U l-għada ħarġuhom u sejħulhom quddiem il-qorti tal-Lut, il-Sanedrin, ma li sejħulhom ordnawlhom ma jitkellmu xejn affattu u lanqas jgħalmu f'isem Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni wieġbu bil qalulhom jekk hux sewwa quddiem Alla nisimgħux minnkom aktarx milli minn Alla, iġġudikaw intom, qed jgħidilhom, iġġudikaw intom. Għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux dwar l-ħwejjeġ li rajna u smajna. Pietru u Ġwanni qed jgħidulhom isma', Alla qalilna biex nippritkaw. Intom qegħdin tgħidulna biex ma nippritkawx, issa ġġudikaw intom x'beħsibna nagħmlu. Min ħa nisimgħu? Minnkom bnedmin bħalna jew minn Alla? Allura il-ġudizzju san, ġudizzju floku huwa tajjeb u m'għandniex nibżaw jew nkunu timidi li nagħmluh. Għaliex anke kif ikompli jgħid Ġesu imbagħad tatux taklu qaddis il-klieb lanqas tixtu l-perli tagħkom qudiem il-ħnieżer li ma jirfsuhomx taħt saqajhom imbagħad iduru jisbranawkom. Ġifieri noqgħdu attenti anke lil min aħna nwasslu il-bxara tajba. Ġesu ta' bilħaq batna nxandru l-bxara tajba lill-bnedmin kollha. Minna ma qogħdu ngħidu mhux suwed, jew bojot, u mhix sinjuri jew foqra, u mhix intelligenti jew ignoranti, nisa jew irġiel, tfal lil kulħadd. Għandna fl-obbligu illi nilħqu lil kulħadd bl-Evanġelju. Tajjeb? Però x'jiġri ħafna drabi illi jew xi drabi illi ikun hemm nies illi mhux tal-li ma jisimgħuniex, tal-li jibdew jiċċikawna, jibdew imaqdru u iwaqqgħu għaċ-ċajt il-ħwejjeġ sagri talla, jiżżuffjettaw bil-Vanġelu, jikkalpestaw lil Ġesu Kristu. F'dak il-każ Ġesu qed jgħidilna twadbux dak li huwa imprezzabbli għalikom il-perli tagħkom quddiem il-ħnieżer. Kunu qegħdin taqsqu fil-vojt.
Però biex nagħmlu hekk irridu narfu min huma dawn in-nies, vera? Mill-azzjonijiet tagħhom, minn kliemuhom stess jridu niġġudikaw. Isma', dan provajt inkellmu, qiegħed mhux talli joħodni fuq quddiem id-dars, talli qiegħed ukoll iwaqqaċċajt l-isem Alla, u allura jiena inwarrab. L-apostli jekk kienu jagħmlu kienu anke farfru trab ta' saqajhom kontra dawk li ma ridux jisimgħu. Mhux talli ma ridux jisimgħu, talli wkoll kienu lesti li jaħbtu għalihom. Għalhekk Ġesu jgħidilna tixtuġak lu qaddis lill-klieb. Ħafna nies fid-dinja, Malta fiha ħafna nies li jeħtieġ nilħuhom bil-Vanġelu. U dawk in-nies li lesti jikkalpestaw u jwaqqgħu għaċċajt u jiżuffjettaw, itlaqgħu. Mur il-ħaddieħor. Twaddbux il-perli tagħkom quddiem il-ħnieżer. Ġifieri l-istruzzjoni tiggverna il-trattamenti personali tagħna mal-edewwa, ma' dawk illi għadhom barra. Ġesu, ovvjament ma jridniex ikunu nies naiv, nies illi b'nuqqas ta' discerniment. Iridna nagħmlu l-evalwazzjonijiet tagħna, iridna niżnu l-affarijiet, u niftakru għall-inqas 3 punti f'da kollu fejn jidħol il-ġudizzju. L-ewwel qed iridu niġġudikaw bil-fer. Iġġudika bil-fer. Jiġifieri, iġġudika mingħajr preġudizzju x'inhu? Preġudizzju hu li jekk inti pereżempju inti tappartina għall-partit tal-vjola. Tajjeb, u jiġi xi ħadd mill-partit tas-sofor, tajjeb, u da avolju intelligenti. Huwa raġel brasu fuq onu u kollox, tajjeb, malli ħajbda jitkellem inti tiġġudikah mill-ewwel. Għaliex? Għax dak tas-sofor. Hekk? Le, tiġġudika bil-fer. Meta jittieħed kriminal il-qorti, l-imħallef ma jistax jgħid dan qarbi mela tajjar ilu wadbu l-ħabs. Ma tistax tagħmel hekk. Dak huwa preġudizzju. Jiġifieri qed tiġġudika skont l-estern. Jista' jkun qarbi tajjeb u jista' jkun Franċiż ħażin. Iridu niġġudikaw bil-fer. Ġesu lin-nies ta' żmienu u li kienu qegħdin jaħbtu għalih għax kien qiegħed ifejjaq nhar ta' Sibt, jiġifieri fit-kliem ieħor kien qed juri mħabbtu wkoll nhar ta' Sibt. Aħna mhux hekk, Alla jikkmandana li nħobbu kull ħin u kull mument, kull ġurnata x'inhi. Mill-Ħadd sas-Sibt. Il-ġimgħa kollha. Allura, Ġesu jgħidilhom fi Ġwanni 7. La darba bniedem jirċievi ċirkonċiżjoni nhar ta' Sibt sabiex ma tinkisirx il-liġi ta' Mosè. Tiżblu għalija jew qegħdin tirrabjaw miegħi għax għamilt bniedem b'saħħtu kollu kemm hu nhar ta' Sibt. Tiġġudikawx skont l-apparenza. Iżda ġġudikaw b'ġudizzju ġust. Mela hawnhekk fil-Priedka tiegħu fuq il-muntanja qed tgħidilna tiġġudikawx sabiex ma tkunx iġġudikati. Jiġifieri tiġġudikawx bl-addoġġ b'ipokrezija u dak kollu. Mentri hawnhekk qed jgħidilna tiġġudikawx skont l-apparenza, skont il-qoxra ta' barra, imma ġġudikaw b'ġudizzju ġust. Mela d-dinja hekk nirrisponduha. Meta tipprova tbellagħna dan id-diskors ta' Ġesu tiġġudikawx sabiex ma tkunux iġġudikati u tridu ttolleraw kulħadd, ngħidula wkoll li Ġesu band oħra qal illi rridu niġġudikaw b'ġudizzju ġust. U dak illi rridu nfittxu illi nagħmlu. Dik l-ewwel ħaġa, tiġġudika bil-fer. It-tieni, iġġudika skont il-verità. Mhux skont ma qallek ħadd ieħor. Aħna ħafna nies għandhom dan id-delizzju vizzjuż illi jaqlaw fuq ħadd ieħor. U jitkellmu kontra ħadd ieħor, hemm ħafna affarijiet żbieħ fuq xi titkellem. Mhux qed toqgħod tħammeġ isem ta' ħadd ieħor, vera jew le? Gossip. Gnub skabrus bla sens. Meta inti smajt xi ħaġa dwar tali, jekk inti tagħmillu l-ġid, mur kellem lilu.
ħalli jivverifika għaliku. Rridu niġġudikaw skont il-verità, bil-fatti qudiemna. U t-tielet ħaġa, rridu niġġudikaw b'dixxerniment u berf minn fuq. Berf illi għatijulna Alla fit-dawl tal-Iskrittura. Għalhekk Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħidilna temnux kull spiritu, imma ittestjaw l-ispirti biex taraw u mhix ġej minn Alla jew le. Jridu nittestjaw l-ispirti. Fuq il-medja, kodba, revisti, l-informazzjoni qiegħda hemmhekk. Kif ħan irċevija? Bladdoċ? Naqbad niekol u nisma' bladdoċ? Le. Ġwanni da ittestjaw l-ispirti. Araw l-għallima tagħkom, ġifieri, sew jekk huwa minn fuq il-pulptu, jew fuq ir-radju, jew minn fuq ktieb, araw li qed jitkellmu skont l-Iskrittura. Jekk mhumiex, m'għandekx tagħti kasom. Irridu nkunu nies ta' dixxerniment, mhux imtzatzen ja ħasra. Għax rajta fuq l-internet bil-fors tajba, fuq l-internet hemm ħafna junk, hemm ħafna ħmieġ. Tkun taf min hu dan li qed jikteb. Saqsi. Idu kunu nies dixxipli maturi li narfu t-tajjeb mill-ħażin u aktar importanti, mhux biss it-tajjeb mill-ħażin, imma t-tajjeb minn dak li huwa kważi tajjeb. Idu narfu t-tajjeb minn dak li huwa kważi tajjeb. Għax hemm ħafna espressjoni ta' Kristjaneżmu, rridu nfittxu dak li huwa l-Kristjaneżmu bibliku mingħajr kompromessi, safi u li ta' bilħaq jogħġob il-Alla. Fil-littra lill-Ebrej, kapitlu 5, jgħidilna li l-ikel qawwi huwa għal dawk li għandhom żmien, dawk li huma maturi. Għal dawk li bit-trawwa għandhom is-sensi tagħhom imħarġin biex jarfu sew it-tajjeb u kemm il-ħażin. Din hija l-pożizzjoni li Alla jrid iwassalna fiha. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu fina li naslu biex narfu it-tajjeb u nirrikmandawh u nagħmlu ħallina nfusna, imma wkoll narfu l-ħażin biex nirriġettawh u wkoll nikkundannawh f'ħadd ieħor. Din hija l-modja tal-imħabba li Ġesu qiegħed jirrikmandana.